Aħna nazzjonalisti, aħna patrioti. F'diskors mill-aktar partiġjanu diviżiv, il-kap nazzjonalista Adrian D'Elia indirizza lill-partitarji nazzjonalisti fil-Belt, f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista jinsab fl-ar mument tiegħu. Adrian D'Elia kien isteriku uża kliem negattiv sabiex jintogħġob mal-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Kritika diversi setturi fosthom l-infrastruttura u l-edukazzjoni. Diskors li jfakrek fid-diskorsi negattivi li kien jagħmel Simon Busuttil. Jum wara l-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu Fitch ikkonferma rating ta' Malta bħala A+ stabbli u li pajjiżna jinsab f'għada ekonomika b'saħħitha, Adrian D'Elia qal li taħ Joseph Muscat aħna ninsabu fl-ar post possibbli. Ta' Joseph Muscat waqqana fl-ar post possibbli. Skont id-Deputat Nazzjonalista qrib il-Kap Nazzjonalista Karmi F'Sud Bonniċi, illum kien jum sabiħ għall-Partit Nazzjonalista. Jum li fih ġib publikat l-istħarriġ tal-Malta Today li fih irriżulta li l-Prim Ministru Joseph Muscat u iktar fdat minn Adrian D'Elia u d-distak bejn iż-żewġ partiti qiegħed jikber. Illum jum ta' ferħ. Jum ta' ferħ għalina fil-Partit Nazzjonalista. Iżda l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Kaza, persuna biċċa waħda mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, ma tantx kien kuntent. Dan għaliex spiċċa jitkarrab quddiem in-Nazzjonalisti biex jivvutawlu. Kaza flimkien mal-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metzola f'dawn l-aħħar snin kienu minn ta' quddiem sabiex ħamġu isem pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. B'David Kaza iffaċċja akkużi li kien jagħmel użu mid-droga kokaina. It-telfunniex is-saħħa li għandna fil-Parlament Ewropew. Jien naf xi ġifieri bejn tnej u bejn tlieta, aħna nistgħu naħdmu tajjeb u għandna s-saħħa mal-gruppi politiċi kollha. Għax qegħdin tlieta. Intant il-firda li hemm fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni ta' Adrian D'Elia u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil ikkonferma Karmi F'Sud Bonniċi li qal li bħalissa hemm il-maltemp qawwi. Il-maltemp jista' jkun b'saħħtu, il-maltemp jista' jkun qawwi, il-baħar jista' jkun qawwi, però l-importanti li fil-kabina tal-kaptan ikun hemm il-kalma. Intant fis-tqarrija l-Partit Laburista qal li Adrian D'Elia ma qabad ċart. Mhux biss ma jafx kif taħdem l-ekonomija, iżda jrid juħol il-Malta mill-ġdid lejn riċessjoni. Il-Partit Laburista qal li biex ikun kredibbli kif iżomm l-istabilità fil-pajjiż, D'Elia jrid l-ewwel iġib stabilità fil-partit tiegħu, xi ħaġa li qatt ma rnexxielu jagħmel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.